Is-sibt innistażel minn se jmexxi l-lokalità tagħhom, kif ukoll għażla bejn l-ottimiżmu u n-negattività, dwar jekk irid jagħti l-appoġġ lill-Gvern biex ikompli jaħdem b'enerġija. Partit li daħħal numru mhux żgħir ta' miżuri favur il-Maltin u l-Awċin jinċentiva x-xogħol u jdawwar l-ekonomija. F'Santa Luċija l-Prim Ministru Joseph Muscat innota kif il-kap tal-Oppożizzjoni kellu l-fjuwil, is-saħħa u t-trasparenza bħala prioritajiet. Prioritajiet li waħda waħda qed jisfaxxawlu. Li nofstri jinduna li kien qed jibni fuq it-tafal. Bħax-xogħol fejn qal il-Gvern kien qiegħed jimpjega ħafna nies miegħu meta dan kellu jdaħħal il-ħaddiema tal-arriva. Jew fil-fjuwil fejn tkellem kontra l-istabbilta u li kien għalih konna nagħmlu ftit ġimgħat bi prezz baxx u l-bqija bi prezz għoli. Staw isserħu raskom taħt dan il-Gvern għal tliet xhur, għal sitt xhur sħaħ li l-prezz meta ngħidulkom marbut li ngħidulkom li ħajbqa' stabbli li ħajbqa' fiss. Żgur li ma jkunx ħajjiċċaqla. Anzi, jekk jiċċaqla jkun biex jorħos kif raħas għal disa darbiet sħaħ. Sa dan it-tant sa jmin Buzutil tkellem fuq it-trasparenza tant li issa għoddu sar inviżibbli. Fej dak li tant ħanbaq dwar li jsiru dawn l-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali, issa ilu kważi ġimgħtejn jaħrab mill-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Minn flok qiegħed jitkellem u waħdu, bħal fil-każ ta' telefonati rrekordjati li rċivew in-nies mal-lejl. Huwa simbolu tal-Oppożizzjoni titkellem u ma tismax lin-nies. Simon Buzuttil li jastjena fil-kwistjoni tal-Unjoni Ċivili u issa reġa' ma derx għall-vot dwar l-identità tal-ġeneru. Li għattini darba fis-żmien sena meta l-ewwel darba astjena u t-tieni darba kien assenti il-kap tal-Oppożizzjoni falla l-appuntament mal-istorja ta' pajjiżna.